Ġej dawn illum għax ħassejt li kelli nagħti spjegazzjoni tal-aġir tiegħi. Ex-Star Tony ex-ħabsi li f'ġimgħa huwa t-tieni wieħed li fetaħ qalbu ma' Net News dwar is-sitwazzjoni degradanti li hemm fil-ħabs u li wkoll minħabba li fittex lajnuna spiċċa fil-mira ta' attakk partiġjan mill-midja Laburista. Jiena diġà intervistawni imma wara dik l-intervista li għamilt jiena ħarġu bit ġibu fuq ta' Super One li li najjat. Femt jien li li jiena ġejta unek l-lum għax ħassejt li għandi nagħti spjegazzjoni għalfejn kont qed najjat jiena. Ħadok li bżajra. Jien kont jiena mhux ħa niċħat li ma kontx jiena, jiena kont veru. Imma li li ġabni jisni annimal. Tista' taqfel bniedem fi tliet xhur minn oħroġ xejn minn ġol kamra u tmur toqgħod tittantaħ. U ma tiżbruffax, ma nimmaġinax li irid ikollok demmek. Waqt intervista ma' Net News, Tony ikkonferma ħafna mill-informazzjoni li l-eks ħabsi li ieħor qal lil Net News fil-jiem li għaddew, partikolarment fejn jidħlu l-imwiet fil-ħabs. Insemmihomlok il-ħamsa, ħansemmilek waħda, l-ewwel waħda ta' Nowil, dak li tela' mal-arblu bida jgħidulhom ħa naqbes lill-pulizija, dak ma' żgur li moħħhom ma kienx sew, kien qed Frankuni. Fimt? Tela' direttur qallu inti. Min tix tawnjek, inżill li lej l-ħabs. Nizlu lej l-ħabs, u taħallaq dan. Nowil, wieħed. Tony sqar li l-pubbliku qed jinżamm fil-għama dwar il-problemi fil-ħabs kemm mid-direttur tal-ħabs kif ukoll u speċjalment mill-Midja Laburista li din il-ġimgħa nqabdet b'rapportaġġ ta' aktar fake news. Lill-Ġordan nafu personali, jiġifieri u nista' naċċerta lil kulħadd li żgur li mhuwiex Ġordan. Ħa ngħidlek, il-wan bil-fors jagħmlu hekk għax il-wan il-ħabs ġabuh Fortizza Laburista. Da tista' taħseb jien naf tliet serijiet li jkollna nkunu għal Pirmli, pereżempju, nintaqa' nkunu qegħdin ringiela, sħabi u hekk ikun hemm uffiċjal minn daw il-ġodda li daħlu ġodda għal voti. Fimt? Jgħidlu fejn, tiftakar fejn tqajna sir, l-aħħar is-sir ma jiftaħx ħalqu. Jgħidlu tiftakar ħadna daqqa ġo dak il-wiet pereżempju daqqa kok. Min-naħa l-oħra Tony qal li fil-ħabs hemm uffiċjali li huma tħulin u jridu jgħinu iżda jispiċċaw fil-mira tad-direttur. Hemm uffiċjali tajbin, imma jekk tkun tajjeb ma' dan id-direttur laqgħa s'tista' taħdem. Għax jew tispiċċa taqla xi transfer, jiġifieri jekk tkun orrajt, xi sejr orrajt. Ġevi bil-fors inti tittaħdem b'ċertu arroganza. Jurgin Xerri, Alnet News.